Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Sem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. L-ħobża waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed. Nieħdu sem il-koll kemm aħna minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa ħuti, ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti li nżilt mis-sema biex issalvana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti il-ħajja lilna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna ant il-Missier, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex il-ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarrim il-ktieb tal-profeta Joel. Dan jgħid il-mulej. Ħajinqanqlu l-ġnus u jmorru fil-wiet ta' Ġosafat. Għax hemm se noqgħod biex nagħmel ħaq mill-ġnus kollha ta' madwar. Resqu l-minġel għax laħaq il-ħsad. Ejjew, isqu riġlejkom għax mimli il-maqsar, il-btieti imfawrin, għax kbira ħżunitom. Rassa blaqis fwiet is-sentenza, għax jum il-mulej fil-qrib fwiet is-sentenza. Ix-xemx u l-qamar jiddalmu u l-kwiekeb jitilfu dijietom. Il-mulej irjed minn Sion, isemma leħnu minn Ġerusalem u smewwiet u l-art jitredu. Iżda l-mulej ikun għal poplu tiegħu kien, ikun fortizza għal ulied Iżrael. Umbagħad tarfu li jien il-mulej Alla tagħkom li nammar f'Sion, il-muntanja qaddisa tiegħu. Ġerusalem tkun post qaddis, għat-tiżjed ma jgħaddu minna il-barranin. U jiġri dakinhar il-muntanji iqattru l-imbit ġdid, u l-għolijiet inixxu l-ħalib, u l-widin kollha ta' Ġuda ifuru bl-ilmijiet.
u minn dar il-mulej tnixxi għajn lis-saqqi u wied sittim. L-Eġittu issir ħerba waħda. Edom jinbidel f'deżert li jbikki minħabba fil-moħqrija li wrew mawlid Ġuda meta xerdu demmhom bl-ħtija fartom. Imma ard Ġuda tkun mamra għal dejjem u Ġerusalemm għal dejjem ta' dejjem. U nitħallas minn demmhom li sissa għadni ma tħallasċi minnu u l-mulej jammar f'Sion. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl lill-Alla. Ifirħu ġusti fil-mulej. Ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan, ħataqbeż bil-ferħ l-art kollha u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Pax-xema idubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien qiegħed jitkellem, kien hemm waħda mara li jolliet leħinha minn qalb il-folla u qaltlu ħin il-ġuf li ġibek u s-sider li rdajt. Iżdu qalilha, imma tassew ngħidlek, aktar ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fil-Vanġelu tal-lum għandna lil din il-mara bla isem. Illi baqgħet immeraviljata b'dak illi kien qiegħed jagħmel u jgħid Ġesu. U ħarġet dik l-espressjoni. Ħin il-ġuf li ġibek u s-sider li rdajt. Din il-meravilja tista' tkun tagħna il-koll quddiem il-predikazzjoni, l-aġir ta' Ġesu. U allura nistgħu nieħdu l-isem ta' dik il-mara, nkunu aħna wkoll minn floka. U risposta li Ġesu ta' toqgħod ukoll għalina, tot ukoll għalina. Ġesu ħal okkażjoni biex jurija l-importanza tal-kelma tal-Alla. Tassew ngħidlek li aktar ħinja dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u jħarsuha. Ġesu żgur li ma kienx qiegħed b'xi mod jonqos mir-rispett lejn ommu. Al-kuntrarju, anke b'dik l-istess risposta, kien qiegħed jagħtiha lil Marija l-ogħla tifħir, ħadd daqsa. Ma sema il-kelma, ħadd daqsa, ma wettaq il-kelma li sema li kienet ġejja mingħand Alla. Fatti b'dal mod Ġesu kien qiegħed jenfasizza il-vera kobor eċċezzjonali ta' ommu. Il-kobor tagħha ġej mhux tant mill-fatt illi hija kienet omm Alla,
Mhux tant mill-fatt illi hija twildet bla dnub. Din kienet inizjattiva tAlla, sissa ma kienet għamlet xejn hi personali. Għamlet ħafna meta quddiem is-sejħa tAlla, quddiem il-kelma tAlla, semat, baxxit rasa u bdiet. L-iva li Marija qalet, di kienet tagħha, di ġejja minnha. U li jibdiet tgħixha mill-mument tal-annunzjazzjoni sakemm kienet wieqfa imbikkija taħt is-salib. Min daqsa jista' jgħid illi sema, aċċetta u wettaq il-kelma tAlla. Jgħidilna il-Papa Emeritu Benedittu XVI, il-kobor ta' Marija qiegħed fil-fatt li jridet tkabbar, tfaħħar lill-Alla u mhux lilha nnifisha. Marija hi l-mudella tal-Knisja, il-mudella ta' kull wieħed u waħda minna. B'ħajjitha u bl-eżempju tagħha tallimna kif aħna għandna naċċettaw il-kelma tAlla, kif għandna nosservawha, kif għandna ngħixuha. Anke jekk mhux dejjem Marija femitha u kienet għalija kawża ta' uġieħ u sofferenzi kbar. Hi kienet l-ewwel dixxiplu perfett li mxiet ma' Ġesu, li urina kif għandna nisimgħu il-kelma tal-Missier u nobduha sal-aħħar. Min għandu idnejn biex jisma' ħajisma' jgħidilna Ġesu. Però li tisma' l-kelma biss mhux biżżejjed, huwa biss l-ewwel pass. Tantu hekk li Ġesu jkompli jgħidilna ħin ja dawk li mhux biss jisimgħu il-kelma imma jagħmluha. Aħna ma nisimgħux il-kelma tAlla sempliċiment biex inkunu smajnija, imma biex nobdu u nwettqu dak li jipproponilna. Kull min jisma' l-kelma imma ma jagħmilx dak li jisma' ikun bħal dak ir-raġel iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Għax kif jgħidilna Ġesu stess, mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna tas-sema, imma min jagħmel ir-rieda ta' Missieri. U l-ikbar eżempju tibqa' Marija li hi l-aqwa gwida tagħna. Hi semat il-kelma tAlla, aċċettata, għamlitha u baqgħet iżżomm dan kollu f'qalbha. Tant semata din il-kelma li kif jgħidilna Sant'Anselmu, dik il-kelma tAlla inkarnat fiha, ħadet il-laħam, saret persuna. Jalla il-kelma tAlla tasal, jalla inħallu il-kelma tAlla biex tasal tibdilna f'dak illi aħna nisimgħu. L-iben tAlla magħmul bniedem. Il-mulej jifaħħar lill-ommu Marija għaliex semet il-kelma tAlla u wettqitha bil-fidi tagħha. Nagħmlu tagħna il-kliem tal-Verġni ta' Nażaret billi nitolbu ngħidu mulej ikun minna skont kelmtek. Mulej ikun minna skont kelmtek. Sabiex bħall-imqazza Marija li nsara jisimgħu il-kelma tAlla u jwettquha fil-ħajja tagħhom nitolbu. Mulej ikun minna skont kelmtek. Sabiex dawk li jfittxu l-applawsi u s-suċċessi tal-ħajja jifhmu li l-approvazzjoni vera ta' kull ma jagħmlu tiġi biss minn Alla li jħares lejn min huwa umli nitolbu. Mulej ikun minna skont kelmtek. Sabiex bħal Verġni Mbierka aħna wkoll nfittxu li nkunu għaddejja taħutna l-aktar dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Mulej ikun minna skont kelmtek. Sabiex l-om tAlla tkompli tkun meqjuma bħala omm il-Knisja u imitata fil-mixja tagħha ta' fidi nitolbu. Mulej ikun minna skont kelmtek. U Alla inti ħaris lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek Marija, għamilt magħha ħwejjeġ kbar, għamel li bit-talb tagħha lina aħna wkoll inkun jistħoqilna nieħdu mill-milja tal-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek, kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa'w qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bibnek l-Ażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bihin tagħmilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħaq il-ħobs radlek il-ħajr, birku, qasmu, taħ li d-dixxipli tiegħu qal, ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi. Ekk ukoll wara li klaħaq il-kalċi reġgħet il-ħaj. Taħ li d-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-kon. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra li xoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba fil-ħiniena tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom isliem, natikom islim tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-mulej tajjeb ma' min jittama fih mar-ruħ li tfittex lilu nitolbu. Atina
o Alla li tista' kollox, li s-sagrament li bih tqarbilna ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Kif naslu fit-tmiem il-quddisa ċċelebrata minn Monsinjur Joe Bajjada, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna eħlesejna u qaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubijietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħarniena tiegħek. Fl-ewwel misterju tal-ferħ nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbejn,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-għenjiena tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom għalik isma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-iktar li jeħtieġu il-ħanniena tiegħek.
Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma orina l-inti jomma għalik isma tal-btana. Dak Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fil-raba misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubiet, naħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fil-ħames misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna, għalik ismat tal-btana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Regina,
Slim għalik sultana, tal-ħnina ħajja ħelwa u tamatana. Slim għalik lilek inajtu, għalli xaħna t-turufnati u li tjefa. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit tarmuħ. Ejja mela fukatatana daw għallejna daw klajnejn tijek tal-ħnina. Orina wara dana t-turufnament il-ġesu. Frott imbirek tal-ġuftijek o ħanina, o pija, o helwa, o verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa missirna li jinti fis-smewit, jitqaddis ismek tiġi saltnatik ikulli tritint kif fis-sema ekda fl-art. Jum għatina l-lum, għafrinna dobietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iż-żahlisna minn kull deni għam. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija, malla itlob għalina mid-imbin. Issa fissija tal-mewtana. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jistriħu fil-paċi. Amen. Il-litanija Lauretana. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa it-talb tagħna. Missier eterna Alla. Hen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu qaddis Alla. Hen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġib. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqan. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla minnaj l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarium Qaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom malla biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu.
Għati li l-na għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u l-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija dejjem inkunu dejjem meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraslu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-tajja tas-seba. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-fidi, arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna il-grazzja fil-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Ta' qalb safja. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisew u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.